L-ewwel ħaġa bħala min jemmen nilqu b'sodisfazzjon li l-budget jerġa' jkun surplus. Għaliex dan ifisser li jista' jkun hemm iktar issa investiment fil-qasam tas-saħħa b'mod partikolari nindirizzaw in-nuqqas ta' ċertu professjonisti bħal nurses u social workers. Barra minn hekk ilqajna wkoll nilqu wkoll b'sodisfazzjon li ħajkun hemm ġurnata żieda tal-public holidays, però bħala min jemmen nisperaw li din tingħata sħiħa u mhux parti minnha dejjem diskussjonijiet biex dak li tħabbar fil-budget tas-sena l-oħra il-public holiday tingħata sħiħa u mhux parti minnha. Nilqgħu wkoll irridu nesploraw ukoll il-punt li ħareġ dwar in-nurses l-impjegati fis-servizz pubbliku li ħajkollhom inċentiv min jirtira jkompli jaħdem għax dan jista' jkun li jfisser li l-membri tagħna jistgħu wkoll igawdu mis-sectoral u mill-collective agreement. Kif semmejt inti l-parkeġġ, jiġifieri nappellaw il-Gvern biex kemm jista' jkun malajr dan il-parkeġġ jitwettaq għaliex ovvjament kuljum bidbatija minħabba nuqqas ta' parkeġġ fl-Isptar Mater Dei. Ħadna nota wkoll tal-benefiċċju li ħajjingħata għal dawk il-ħaddiema li jaħdmu fis-sigurtà dawk li jirriskjaw ħajjithom waqt il-ħin tax-xogħol. Bħala minn ħankunu qed nitolbu biex din tiġi estiża wkoll għal ċertu professjonisti fil-qasam tas-saħħa jiġu nifmoħħni pereżempju dawk il-ħaddiema li jaħdmu n-nurses li jaħdmu fil-casualty kemm Malta u kemm Għawdex. Ħadna nota wkoll il-bini ta' Barts li tlesta u issa nkun qed nistennew li l-kampus tan-nurses fl-Isptar Salluqa jitwettaq ukoll. Bażikament dawk kienu l-punti, però overall kien budget pożittiv.